Bonġu lil kulħadd u nistidinkom għal dan il-webinar li qed niedi ġemma fuq tema ta' Back to School kif aħna nippreparaw biex nibgħatu tfal lura lejn l-iskola. Il-fokus ta' dan il-seminar huwa ta' dan il-webinar bħala topic huwa kif il-ġenituri jistgħu jimmaneġġjaw l-ispejjeż li jkollhom biex jibgħatu tfal lura lejn l-iskola. Ovvjament, bħalissa huma żminijiet partikolari fejn aħna qegħdin ngħixu dawn iż-żminijiet bil-pandemija tal-COVID, però biex nagħmilha ċara is-suġġett ta' din it-tema mhuwiex x'se jiġri għax l-affarijiet għadhom qegħdin in flux, l-affarijiet qegħdin jinbidlu u ħadd mill-udjenza mill-panel tagħna m'għandu r-risposti li jista' jipprevedi dak li se jiġri fil-futur. Nibda biex nintroduċi il-panel tagħna. Illum għandna lil Pauline Micheli li hija l-Kummissarju għat-tfal, lil Ian Mifsud, Direttur għas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika, għandna lil Paul De Bono, Prinċipal tal-Kolleġġ San Benedetto, Susan Piscopo li hija Associate Professor ġewwa l-Fakultà tal-Edukazzjoni fil-Health, Physical Education u Consumer Studies, u Silvan Mifsud huwa l-Eksekutajjar it-tnejn ġenituri u t-tnejn l-iktar li ħajtuna esperjenza personali ta' kif jimmaneġġjaw dawn din il-xismu. Nibda billi nirringrazzjakom tal-għajtu l-istadina tagħna biex tiġu fuq dan il-webinar u ħanibda billi nistaqsikom domanda ġenerali. Kemm huwa importanti dan il-back to school, ħanibda minnek Silvan bħala ġenitur. Kemm huwa importanti dan iż-żmien ta' back to school f'dan il-perjodu għalik bħala ġenitur? Jiena fil-professjoni tiegħi jiena I am a business consultant u b'mod krud ħafna għalkemm forsi naqa' sempliċistiku nħares lejn familja u l-mod ta' kif tipprepara ruħha għal kwalunkwe proġett, għal kwalunkwe nefqa. Più o meno kważi daqs business. Fis-sens hija familja fejn għandek l-introjtu tagħha u għandek ovvjament l-ispejjeż. U kwalunkwe negozju u allura kwalunkwe familja biex tkun tista' tipprepara ruħha sew, trid ovvjament tippjana. U naħseb di magical word hawnhekk li ħaġa importanti li nenfasizzaw fuqha huwa ippjanar. Għal xiex? Għax il-pjan jagħtik viżwal ta' se jiġri u tista' tagħmel dak li jgħidulu l-prijoritajiet. Naħseb ħadd ma jgħix f'ċirkostanza fejn għandu income u dħul kbir u eċċessiv u allura tonfoq kemm tonfoq u tonfoq fejn tonfoq m'għandekx bżonn ta' prijoritajiet, anzi, ċirkostanzi ta' kulħadd hija l-bogħod minn hekk u fiċ-ċirkostanzi diffiċli li qed tgħix id-dinja illum iċ-ċansis huwa li ħanimxu iktar il-bogħod mill-income li jkun biżżejjed għal kollox. U allura bżonn illi jsir pjanar bil-għaqal, isir prioritizzazzjoni bil-għaqal biex wieħed ikollu ma jkollux sorpriżi kemm jista' jkun. Barra minn hekk, l-għaqal kif jgħid il-Malti jiswa l-flus, jiġifieri li inti tkun bil-għaqal mhux biss għax ippjanajt, imma biex tieħu dawk il-miżuri biex in-nefqa tiegħek tkun effettiva kemm tista'. U allura jekk hemm affarijiet li jistgħu jiġu użati, jekk jistgħu jkun hemm kodba li jinxtraw li mhux dejjem ikunu ġodda għax m'hemmx għalfejn għax il-verżjoni baqgħet l-istess jiġu jinxtraw minn sena l-oħra. Ħafna eżempji. Ovvjament huwa importanti ikun qed jgħin lill-familja biex iżomm in-nefqa taħt kontroll. Fl-aħħar mill-aħħar jien bħala ġenitur il-filosofija tiegħi hija li f'dal każ ukoll ir-responsabbiltà ta' tfal
li jiena ġibt fid-dinja jew jiena għandi responsabilità tagħhom hija totalment fuqi bħala ġenitur u allura għandi responsabilità enormi biex nagħmel ċert illi nagħti fid-dawl ta' dak li jiena għandi għad-dispożizzjoni tiegħi l-aħjar possibbli lill-ulien. U naħseb li hija responsabilità li kull ġenitur irid iżomm qudiemu l-ħin kollu. Pauline, bħala kummissarju għat-tfal fuq din it-tema, x'inhu huma dawk il-punti li l-iktar forsi jaslu għandkom li huma ta' challenging biex ngħidlek li l-parents isibu challenging? Ħafna drabi għandna jiġu bi problemi oħrajn daqsxejn waħda differenti. Problemi li għandhom x'jaqsmu ma' nuqqas ta' income minħabba forsi ma jkollhomx aċċess, speċjalment meta jkun hemm każijiet ta' separazzjoni u ma jingħatax il-manteniment li hemm bżonn. U daka iġib sitwazzjoni diffiċli biex il-familja tkun tista' l-om jew il-missier li min ikollu l-kustodja tat-tfal, speċjalment fejn ma jkunx hemm qbil biex ilaħqu mal-ispejjeż. Għaliex ħadd ma jkun irid li wliedu jkunu inqas minn ħaddieħor. Però l-idea ta' ġemma llum hija xi ħaġa li vera qed nieħu gost li ssir. Il-ġenerazzjoni tiegħi aħna l-boomers ta' wara l-gwerra. Allura aħna tlajna biha l-idea li ġemma, it-tfal tagħna li huma l-ġenituri ta' tfal li qed jattindu l-iskejjel illum ma kellhomx bżonn forsi ikunu daqshekk kawteli biex iġemmaw huwa prodott tagħna, prodott tal-anka l-avanz fl-ekonomija matul is-snin anka l-idea tal-credit cards, l-idea ta' tonfoq imbagħad tħallas wara. Dika issa qegħdin nerġgħu minħabba ċirkustanzja li ħafna drabi hekk isir, qegħdin nerġgħu nduru għal dawk li aħna fl-modi kien għalina xi ħaġa naturali li tippjana biex tifranka l-flus u anke fejn jidħol l-iskola. U llum naf ħafna ġenituri li jkunu ilhom jippjanaw mill-bidu tas-sajf biex jaraw l-ispejjeż, l-uniformijiet, jekk jistgħu forsi ħbiebhom għandhom uniformijiet ta' tfal li m'għadhomx jiġuhom imma jiġu tfal tagħhom jagħmluha u naħseb il-kelma sigrita hija l-ippjanar. Għax bl-ippjanar anke budget xkejken u b'daqsxejn ħsieb tkun tista' tagħmel ħafna affarijiet. Thank you, Pauline. Ħandur fuqek, Alexia, f'dan iż-żmien illi ġa semmejnieh ta' inċertezza bħala bil-COVID u x'naf jiena. U semmit xi ħaġa, Pauline, li naħseb jiena hija veritiera u xi ħaġa importanti li wieħed jiffoka naqra fuqha. Il-fatt illi inti fil-li kont qiegħed tippjana mod, fil-li qed tgħix livell ta' ħajja mod, daqqa waħda ġew ċirkostanzi fuqek li m'għandekx kontroll fuqhom u ġie affettwat l-inkam tiegħek u dana kollu. F'din is-sitwazzjoni biex ngħidlek bħala ġenitur, x'inhu l-ħsibiet tiegħek meta tiġi biex tipprepara tfal l-iskola? Ħaj, nsalmilkom. Bonġu. Qed tismawni? Iva, qed nismaw. Ifhem, jiena min-naħa tiegħi il-verità bqajt għaddejja bix-xogħol. Bqajt għaddejja bit-teleworking minn dejjem kont u għadni għaddejja, ġifieri as-such l-inkam tiegħi baqa' stabbli. Il-fatt del-pandemija ifhimni ħawditni naqra għax eżempju l-lista tal-iskola għadni biss irċevejta. Għadni ma nafx ħan għamel dwar l-uniformi, imma probabbli nista' nuża l-antika, ġifieri, għadni ma nafx eżatti x'ħaj jissuċċiedi, ġifieri essaċ. Għadni kif irċevejt ukoll messaġġ mill-iskola fejn qalulna li l-lista tal-stationery ħadd titqassam meta jibdew skola. Li essaċ jiena ma qbilx magħha għax min ma jkunx jista' m'għandux ċans jipprepara. Ġifieri essaċ.
Ijien, ħandur issa fuq nieħu dan l-ispunt li qed qajjem Alexja. Ovvjament, intkom min-naħa tagħkom u qiegħed ukoll nindirizza lil Paul bħala prinċipal hawnhekk, kunu tridu kemm jista' jkun tippjanaw minn qabel biex l-affarijiet jimxu l-iktar mod faċli. F'dawn iċ-ċirkostanzi nemmen li mhuwiex daqshekk possibbli. X'qegħdin tagħmlu biex lill-ġenituri kemm jista' jkun tgħinuhom u tnaqqsu minn din l-inċertezza? Bonġu kulħadd, bonġu Mario. Tajjeb li wieħed jifhem is-settur tal-Knisja kif jopera wkoll qabel inwieġeb il-mistoqsija tiegħek. Is-settur tal-Knisja għalkemm huwa settur wieħed maqut huwa magħmul minn 55 skola awtonoma u indipendenti waħda mill-oħra. Aħna maquda fuq ċertu affarijiet bħalma jista' jkun agreement tal-union pereżempju jew negozjati anke mal-gvern, però mbagħad huma l-iskejjel indipendentement waħda mill-oħra li għandhom relazzjoni diretta mal-ġenituri. Aħna mal-ġenituri nintervjenu fejn ikun hemm ħtieġa mbagħad apparti l-aspett ta' admissions f'ċertu snin li dak huwa proċess li jħossibu s-segretarjat through Father Charles, minnu familjari mal-iskejjel ta' Knisja jaf li jsiru qed isiru online ukoll matul dawn iż-żminijiet, jaf fuq xi qed nitkellem, però l-bqija aħna nintervjenu mal-ġenituri meta ġenituri jitolbu l-għajnuna tagħna. Apparti minn hemmhekk u jkun hemm momenti fejn jew għax jixtiequ min ifhemhom iktar jew għax forsi ma jaqblux ma xi ħaġa li jkun ġie deċiż fl-iskola. U allura nippruvaw nifhmu l-partijiet u ngħinu lil xulxin naslu forma ta' medjazzjoni u nifhmu xulxin. Hemmhekk fejn nintervjenu aħna. X'għamilna aħna matul dawn iż-żminijiet bitħejjija x'ina tħejja mhux issa Mario kif taf tajt ħajja hija kontinwa l-ħin kollu tkun qed tħejji dejjem għal stadju huwa proċess li l-ħin kollu qed jevolvi. Dejjem qed tipprova tipprepara għal dak li għadu ġej. Malli faqqet din is-sitwazzjoni mill-ewwel inġbarna aktar qrib xulxin minn flok bedna, inġbarna aktar qrib xulxin. Allura bdejna kontinwament aħna mal-kapijiet tal-iskejjel nitkellmu b'mod regolari biex il-kapijiet tal-iskejjel huma mbagħad ikunu jistgħu jżommu l-kuntatt mal-ġenituri wkoll. Nifhem li mhux kulħadd bl-istess mod, nifhem kulħadd għandu l-istili tiegħu, nifhem li hemm min ikun jixtieq mod u min jixtieq mod ieħor, għandi kif smajt l-Alexja tgħid u nista' nasal nifhimha jiena ġenitur ukoll fl-aħħar mill-aħħar inkun nixtieq nipprepara ruħi qabel għat-tfal tiegħi kibru daqsxejn iżid illum, imma meta kont nirċevija kmien il-lista qed tkun komda. U dan suġġerimenti illi min ikun qed jgħaddihom naħna kieku Alexi ġenitur ta' skola tal-Knisja u kelmitni. Jiena kull ma nagħmel inċempel il-kap tal-isma' jisma' mhux idea tajba li forsi nippreparawha dik il-lista u forsi nibagħtuha biex aktar qiegħda f'idejk diġà. Dak huwa l-mod kif nippruvaw ngħinu l-ġenituri matul is-sena dejjem. Issa f'dawn ċirkustanzi Mario ifhem kif qed tajjeb inti inutli wieħed jgħid dak illi l-kol nafu huwa żmien daqsxejn iktar differenti mis-soltu hemm ċertu ċertezzi, però nixtieq insarraħ ras kif hawn ftit nies magħna, nixtieq insarraħ ras kulħadd illi bħalissa l-imsieħba kollha huma kommessi. Kulħadd qed naħdmu aħna bħala settur qed naħdmu qrib ħafna tal-gvern, qrib ħafna anke tal-iskejjel tal-indipendenti, qrib ħafna ta' kulħadd bejnietna biex naraw li kemm jista' jkun noħolqu sitwazzjoni fejn l-iskejjel kalla jrid jiftħu dik hija x-xewqa tagħna lkoll, li l-iskejjel jiftħu b'mod sikur, illi nilqgħu it-tfal, l-edukaturi jagħtu semhom u naf li anke l-edukaturi fil-biżgħat kollha bħala ċittadini hekk jixtiequ jien edukaturi nagħllim bi professjoni fl-aħħar mill-aħħar dik hija x-xewqa tagħna. Imma nifhmu wkoll li fl-aħħar mill-aħħar hemm awtorità ħafna kbar minnha fuq dawn l-affarijiet li hija l-awtorità tas-saħħa, illi huma jafu x'inhu l-aħjar għalina u rridu fil-waqt li nippreparaw ruħna għal ċirkustanzi differenti li jistgħu jippreżentaw ruħhom għalina, irridu nistennew id-direzzjoni mill-awtoritajiet tas-saħħa għax kif qed naraw iċ-ċirkustanzi qed jinbidlu l-ħin kollu ġifieri. Ġifieri fuq din napprezza jekk nagħtu spazju xulxin u nħallu ftit żmien tina parir. Paul, min-naħa tal-iskejjel tal-istat, dak li huwa biex jippreparaw ruħhom il-ġenituri, normalment, x'isir? Għax aħna nafu x'inhu l-iskop ta' din mistoqsija ħa nagħmlu hekk. Kulħadd qed jitkellem fuq l-ippjanar, il-budgetja, eċetera, eċetera. Però ovvjament biex inti tkun tista' tibbaġitja jrid ikollok ċerta informazzjoni. Normalment wieħed kif ikun qiegħed jagħmel biex jgħin lill-ġenituri b'dan. Ħaġa bonġu lil kulħadd, bħala direzzjoni aħna min-naħa tagħna ngħidu biex inkollna kuntatt mal-ġenituri kemm jista' jkun kmieni wara li tispiċċa s-sena skolastika rispettiva. Ġifieri l-iskejjel tagħna
ikunu informaw lill-ġenituri bl-stationery list u l-affarijiet li jkollhom bżonn biex jibdew iqasmu x-xogħol u l-ispejjeż matul is-sajf kollu. Din is-sena kif qed jgħid perfettament hija sena partikolari, ġifieri qed nitolbu kawtela u daqsxejn sens komun mill-iskejl ukoll, ġifieri qed ngħidu isma' nibatulhom il-listi, però ntuhom iċ-ċans biex inkunu nafu eżattament l-iskejjel x'se jsir f'Settembru. Jiġifieri min-naħa tagħna qed inkunu prattiċi kemm nistgħu, il-listi qegħdin għand il-ġenituri, jiġifieri jafu l-listi li qed nistennew bħala bżonnijiet għall-istudenti, però qed intuhom iċ-ċans li jqasmu l-ispejjeż u l-xogħol tagħhom matul is-sajf. Kif qalien x'se jsir f'Settembru hija the big question, ġifieri ma nafux eżattament se jsir, però l-ġenituri tagħna min-naħa tagħna bħala kulleġġ huma ppreparati bil-listi li għandhom bżonn għal Settembru. Grazzi Paul. Naħseb jiena t-tema li qiegħda toħroġ hija kemm hu importanti li wieħed jippjana imma dawn iċ-ċirkostanzi hemm ċerta inċertezza u within that framing f'dak l-ambitu wieħed irid ovvjament jaġevola jindirizza ruħu. ċirkostanzi normali ma Sużen, li kieku kellna aħna issa ninsew il-COVID, ħriġnija naqra mis-sistema ħalli niffukaw fuq il-mod ta' kif wieħed jista' jimmanagġja dan l-avveniment. X'wieħed jista' jagħmel bħala approaches biex jimmanagġjaw jifranka mill-ispejjeż li Mela, bonġur kulħadd u grazzi wkoll tal-istedina minnaħa tat-tim ta' Ġemma. Diġà il-kollegi u il-panelists l-oħra semmew diversi affarijiet. Mhux ħanerġa' nirrepet fuq il-pjanaġġ dik hija l-crucial word, però fl-istess ħin vera li qed jintbagħtu listi jistgħu dejjem jintbagħtu listi eċetera. Tajjeb ukoll li wieħed jara anke jsaqsi ftit, speċi ċerta għalli ma jirrikjedu ċerta files, ċerta folders, eċetera, li fil-lista oriġinali tal-bidu tas-sena mhux dejjem joħorġu dawn. Tajjeb li wieħed isaqsi ftit u jibda jgħid mela probabbli ħajkolli bżonn hekk, ħajkolli bżonn hekk. U number one, u naseb xatt mill-panelist semmija din, jalla kux Silvan fil-bidu. Tibda tara ma' tfal tiegħek stess, isma' jiena x'għandi li użajt dis-sena li għadu tajjeb li nerġa' nużah. U nippruvaw it-tfal ndarruhom u qed jidraw ta' xhuma jitalmu ħafna l-iskola fuq environmental issues and sustainability kemm huwa importanti ta' reusing. Mela ejna naraw x'għadu tajjeb mis-sena li għaddiet u maybe clean it up a bit, tara naqra, jew even iżżejlu naqra skont l-età ta' tfal, ma kemm jiżaw kemm jekżaża xi stickers u affarijiet hekk u jisek terġa' tagħmlu ġdid. Upcycling ngħidulu dak infatti jiġifieri li inti you are reusing but making it a bit look like new again. Mela dik hija ħaġa importanti waħda li inti tara li reuse as much as possible. Issa, barra li forsi you ask around familjari, ħbieb, kemm affarijiet bħal stationery, kemm bħal affarijiet bħal uniformijiet, però ma nidejqu xejn u nieħu gost ngħid li n-nies Maltin, mhux qed jidejqu xejn, ngħid Maltin apposta x'il-barranin imdorrin jagħmlu għadin. Immorru għamata għadna ngħidulhom charity shops, thrift shops, whatever you want to call it, jiġifieri, u mmorru naraw x'insibu hemm. ħalli tisni storja personali jiena bħalissa nisbarazza nara d-dar u għadni kif tajt ħafna folders li kienu għadhom in good condition to a charity shop. Dana jistajmu l-ġenitur jgħid l-nam jara kemm hawn folders għara rik tal-1 inch, tal-rik tal-2 inch, and you will find these things in charity shops. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li nistgħu nagħmlu wkoll thrift shops, charity shops, whatever you want to call them. Ma niddejqux nużaw dawn il-postijiet. Meta mmur hemmhekk jiena ħafna drabi jgħidu li jkunu iktar barranin minn Maltin, però naf li Maltin saru wkoll ħanejtek they go to these shops u jużawhom. Barra minn hekk hemm ukoll online. Hemm ħafna groups, Facebook groups, whatever you want to call them, online, recycle, reuse. Dawn hemm ċerta sites li anke jiġifieri for free. Ġifieri tgħid pereżempju għall-argument jien għandi bżonn
din il-blazer, għandi bżonn dan il-whatever, jew għandi bżonn dan l-stationery, jew għandi. And sometimes things are even for free. Ġifieri kun hemm il-grupp jirrispondu jgħidu li kif għandi x'sajt pereżempju, jew jista' jkun bil-kontra toffri inti, intu jiskont x'għandek inti, jew even swapping, ġifieri anke swapping tisir issa. Ovvjament wieħed meta tibiddel ċertu affarijiet bħal ħwejjeġ, eċetera, responsabilità ta' tnejn li qed ibidlu li ħajkun affarijiet notfa, affarijiet ta' good condition and so on. Però din il-mentalità li nestendu l-ħajja tal-oġġett li mela mhux użajtu jinbis qatt xtrajtu użajtu armejtu, Throwaway Society kienet tirreferi għalija wkoll Pauline ftit, dik qed noħorġu minnha bil-mod il-mod, mhux qed ngħid li qegħdin hemm ta' wasalna, però bil-mod il-mod ċerta ġenituri ġieli anke għaliex jgħidulhom it-tfal stess, skont jitgħallmu l-iskola, qed jidraw li they reuse, upcycle, etc. U naħseb din hija xi ħaġa importanti li aħna bħala ġenituri u ġenituri li qed din hawn preżenti llum jagħtu każ, però iddarru it-tfal u jagħmluha xi ħaġa flimkien. Jiġifieri ejja naraw x'għandna, ejja naraw x'nistgħu nżommu, ejja naraw x'nistgħu nsebħu biex nerġgħu nużawh, ejja naraw x'nistgħu nagħtu imma jew mmorru flimkien xi ħaġa minn dawn il-ħwienet u naraw kien nsibu xi ħaġa mela nagħtu xi ħaġa li forsi m'għandniex bżonn u nsibu xi ħaġa li għandna bżonn aħna. Dawn kollhom affarijiet li jistgħu jgħinu. Thank you. Interessanti. Aħna għamilna Vox Pop fuq dan is-suġġett u ħanuri dan il-Vox Pop u mbagħad nikkummentaw naqra fuq dak li ħareġ minn dawn is-sinjuri li oġobhom iwiġbuna. Mela, ħanaraw nibdewx il-Vox Pop dejjem jekk ikonna bdejna. Meta it-tfal ikunu sejrin lura lejn l-iskola, inti tkun għamilt budget għan-nefqa fuq il-bżonnijiet tagħhom? Dik hemm bżonn li ssir, li jkun hemm budget dejjem aħjar. Jidher li għandna xi problema teknika. Jiddu flima sistema l-lum per eżempju tbidlu l-uniformijiet. Allora tkun taf il-prezzijiet tagħhom u tkun taf x'għandhom bżonn, kodba, bajros, whatever, dak kollu li jinkludi l-iskola. Tagħmlu hija qabel ma tagħmel is-sena tfal, tagħmel ċertu budget biex inti tara s-sena tagħhom kif ħatkun. Fimt, at the end tkun one of the best tfal. U kontu tippreparaw budget? Le. Xri kontu tonf u kif ġiġi jidħol il-kont u. Mux tiddependi l-budget tiegħek u jagħmlu tiegħi kienu dejjem privati ma interessajtu il-budget. Hemm il-futur ta' tfal u daqshekk. Għalija personalment iva naħseb jiddependi tfal fejn imorru skola jekk hux tal-istat jew tal-privat. Fil-każ tiegħi t-tifel imur skola privata allura sintendi tibbaġitja minn qabel u taħseb fiha u hija mill-budget annwali hija nefqa sostanzjali. Minn meta tibdew tippreparaw mill-budget? Ifhem, you know li September huwa żmien li tibda l-iskola ħafna drabi, so you think in advance imma nothing out of the ordinary fis-sens issa tiegħi kibru ma meta kienu iżgħar. Konna nafu li September se jkun iż-żmien tal-iskola, so you think ahead. Il-budget huwa budget ippjanat fuq id-dħul ta' sena kollha. Inti tibda taħseb minn qabel tara l-expenses, inti tkun taf il-fees every semester xikunu, allura taħseb għal-jom, taħseb għal-kodba, uniformi, transport u tara dak kollu kif ħat il-budgetjaħ tul is-sena kollha, mhux meta tirċivi l-email, that's too late. Nibda nipprepara minn naqra qabel. Anki bħala kollix lista forsi nixtrija naqra minn qabel, uniformi minn qabel. Ħana jidu hekk minħabba dil-pandemija li hawn ma tantx jisna bdejna naħsbu. Is-soltu naħsbu minn dax-xahar jew mix-xahar ieħor nibdew nixtru apparti l-affarijiet tagħhom, imbagħad nastu għall-uniformi, naraw x'uniformi hemm bżonn.
li għandhom bżonn, peress li issa ġejja ġdida. Fiex l-aktar tonfoq flus biex tibgħat it-tfal lura lejn l-iskola? Mela, l-iktar li nofqu flus, stationery, uniformi u forsi xi sraben. Iktar uniformijiet u. U kodba. Kemm ma jidħlux, imbagħad normali, xo photocopies u hekk. U l-uniformijiet anki slipper, naħseb tennis shoes. Le, xi slipper u żarbu normali. Skont il-moment, jkun it-transport. Issa bħalissa għaddejjin tajbin il-parents għax minn transport. Aħna kena transport kien expensive għax dejjem marsa xlok, ta' parti għax għanna nizla u għannek. Probabilment l-uniformijiet. Iktar naħseb jiswew l-uniformijiet milli like stationery jew affarijiet hekk. Jiena f'kodba affarijiet hekk, u naħseb li iktar dak iż-żmien. Kontu tagħmlu forsi xi recycling, pereżempju tal-plastic covers? Ifhem, jiena li daqsxejn OCD ma tantx inħobb imma hemmhekk ikun oġġettatu tajjeb like you can, fis-sens usually plastic covers. Imma nothing li affarijiet li jintużaw minn sena l-oħra like enough compasses or dawk jibqgħu hemmhekk. Però plastic covers, considering I have 2 boys, ma tantx tirreċikla bihom. Affarijiet bħal pereżempju recycling, plastic covers, kontu tagħmlu xi ħaġa? Le, dak iż-żmien ma konniex nagħmluha. Kontu dejjem tixtru affarijiet? Dejjem anzi qas konna nużaw ta' qabel ħanejtek narmuni xogħol ġdid. U min kien jieħu ħsieb l-affarijiet biex iħallas inti jew irra? Jiena. Kemm huwa stressanti li wieħed jipprepara l-tfal biex imorru lura lejn l-iskola? X'inhi l-opinjoni tiegħek? Għażmin tal-lum iwa jiena stressanti, fimni mmur lura lejn żmien tiegħi ma tantx kienet qed titkellem fuq 17 u 20 sena ilu. Illum ngħidlek iwa jiena qara diffiċli, fimt, imma l-ħajja ta' sitwazzjoni ta' kif inhi llum il-ġurnata, fimt? Taħseb li hu stressanti għalik? Ifhem, jiena biex jekk ikun skola normali jkomplu, orrajt, imma jekk tixhom eżempju ma jużahomx imbagħad mod ieħor. X'parir tagħti lil dak li jkun biex ikun jista' jikkontrolla din in-nefqa? X'parir tagħti? Naħsbu naqra minn qabel u nixtru kollox bil-mod, għax meta tonfoq kollox f'daqqa, meta tixtri kollox f'daqqa anzi, ħatkun iktar ħanaraw aktar kera. U meta t-tfal tiegħek kienu għadhom żgħar, x'kont tagħmel biex tipprepara l-iskola? Tipprepara ovvjament il-budget, imma bħala ġenitur bħala jien kont le ma naħdemx, ġifieri għalhekk forsi kienet iktar rilassanti għalja personali llum. Mor ta' diffiċli għas-sitwazzjoni kif huwa trabbi llum. Jiena li għażilt ħajti għalihom, fimt? U inti għattinna lissi għandek it-tifel, gradwat mill-università u kif tħossok? I'm proud ma diħrox, dejjem kont 24 hours hemmhekk għalih, kemm għalih u kemm għalħuh. U jkolli nerġa' nagħmel dik ir-rutina li kont għamilt iva nerġa' nażellila li kont hemm għat-tfal. Mela, wieħed jista' jinnota diversi approaches, diversi ħsibijiet. Minar ma nikkummenta jiena, nħalli fidejkom reazzjonijiet tagħkom ta' dawn il-veduti li smajna fuq pereżempju min jibbudgetjaw min ma jibbudgetjax. Mario Paul. Ċertament li kieku għamilnieh sena jew ftit iktar ilu dan il-Voxpo, l-ixxu kienet tkun it-trasport, bla dubju l-ogħla spiża li għandna bħala ġenituri, xina fuq bħala ġenitur ukoll, huwa it-trasport tal-istudenti. Ma ninsewx li kull sena, ieħor kull student, kull familja kienet tħallas madwar 800 euro, 700 euro fis-sena biex ikollha it-trasport filgħodu fil-għaxija. Illum il-ġurnata qed inġorru 26,000 student kemm l-iskejjel tal-gvern, tal-Knisja u skejjel privati. Jiġi naħseb l-ebda spiża ma tikkompara mal-ispiża tat trasport. Ġifieri, jieħu pjaċir nisma' Li issa m'għadix biex ngħidlek relevanti. Ekku. U bħala edukaturi, anki ħan nistaqsir lil kulħadd, dak il-flus li ġew frankati biex ngħidlek,
marru biex xorta għall-edukazzjoni ta' tfal jew inkella kienu tnaqqis tal-pisnu fuq il-familja. X'esperjenzi kellkom? Għaw x'feedback kellkom, per eżempju, mill-ġenituri? Skużani, kompli. Kompli, Suzanne, kompli. Biex naġiżajra biss xi ħaġa li anke minn xi riċerka oħra li għamilt jiena ċertu ġenituri, mhux dik li dawk flus partikolarment, imma naħseb inqenet biex anka forsi tfal bdew jibgħatuhom xi sports jew xi other ħanejtek talent related or hobby related activity li forsi qabel kienu jaħsbuha ftit għax kien ikun hemm spiża involuta kemm jekk ikun mużika instrument, jekk ikun sports ħajkollok il-kit, eċetera. U forsi allura għenet għal-ġenituri li kienu bilaqa li dejjem kif smajna anke fil-Vox Pop jixtiequ dejjem il-ġid tat-tfal tagħhom, dawk il-flus setgħu jmorru għal affarijiet hekk li qabel kien ikollhom jqogħdu naqa' pass lura minħabba l-ispiża tagħhom. Naħseb kulħadd kollu l-idea tiegħu ta' kif jonfoq li jiġbor dak il-flus żejda li jkollu. Il-ġenituri x'jgħidu li? Mill-Vox Pop dik tal-punt li laqat li għajnejja u li jkidni sa ċertu punt huwa meta wieħed mill-intervistati jew persuni intervistati qal għax dis-sena jekk jikvini speċi hemm ħafna inċertezza u għasib pjanajna, speċi ta' soltu nixtru hekk u nirpjanaw hekk. U li hija naħseb skill ġdida li qed il-livell anke ta' ġenituri li dun itgħallem. Jiġifieri meta jkun hemm iċ-ċertezza li pjanar mhux isir inqas irid imma jsir iktar. Jiġifieri teknikament kieku qegħdin f'business ngħidulu xenarju planning. Jiġifieri jiena wkoll ġenitur u it-tama tiegħi b'naħseb bħal-ġenituri l-oħrajn kollha, speċjalment il-ġenituri li jaħdmu it-tnejn li huma hija iktar milli ġas li naħdmu xi mod tirranġa, ma għal ġid tal-binti li l-għaddar minn Marzu u semmi li l-ħbieba u whatever li kien kollu li naf li l-edukazzjoni li tieħu fil-klassi hija tal-livell ħafna wara milli qed tieħu fuq kwalunkwe mezz teknoloġiku. Hija li d-tifla terġa' tmur l-iskola, dik hija t-tama tiegħi. Però naf minkejja li mhux uffiċjali u għatem diskussjoni ta' dejn kif qalulna, il-ċans illi di ma seħx mhux għax ma jridux l-edukaturi, mhux għax ma jridux il-Dipartiment tal-Edukazzjoni u l-iskejjel tal-Knisja, imma kif spjegaj hemm fuq kulħadd x'inhu taġġid tas-saħħa u xejn titubal tas-saħħa. Il-ċans li di tiġri żgħir kemm hu żgħir, kbir kemm hu kbir ma nafux. Għax ħadd ma jista' jgħix situazzjoni se tkun, hija temm. Jiena bħala ġenitur li għamilt huwa illi rajt jekk dak xi jiġri xejn jkun hemm bżonn, u allura naf li t-tifla ħajkollha bżonn station, laptop żgħira liha. Is-sena l-oħra nqbad fuq siq waħda u kelli nunti għat-tablet tiegħi u whatever ma dis-sena li naf li mhux ċans. Rajt li d-tifla għandi bżonn tablet sofistikat b'ħafna informazzjoni u data u affarijiet, anzi sibt online laptop li huwa second hand imma ta' kwalità tajba, bil-informazzjoni li għandu ġo fih, bil-kapaċità teknoloġika li biżejjed tat-tifla tiegħi u biftit flus, letteralment biftit flus. Xrajtu u law is-set jgħidilha isu post għaliha biex dik tifla tkun tista' toqgħod f'tal-post. So jiena qed nipprepara ruħi anke f'dik l-eventwalità. L-eventwalità li d-tifla tmur, tifla tiegħi bidlu l-iskola tagħha bidlu l-uniformi sena l-oħra, u toħom ċans ta' sena biex tibqa' bl-uniformi l-antika. Dis-sena suppost tmur bl-uniformi ġdida. Naf kemm tiswa l-uniformi ġdida xi ċċekkjajt ma xrajtilix bil-eventwalità li jekk ma tidħolx issa tidħol f'Jannar l-iskola jew tidħol iktar tard ma nafx meta li tilħaq toħroġ minnha. U allura, però naf mi fejn nixtriha, naf kemm tiswa, naf kemm għandi bżonn nixtri whatever affarijiet, so ovvjament il-budget għalija bħal m'għandi l-stationery. Ara l-kodba. Il-kodba xtrajthom, il-kodba li ma stajtx insib ġodda ta' kwalità tajba used, xtrajthom l-oħrajn li stajt insib bejn ġenituri oħrajn naf minn whatever, ġibt l-antiki whatever, u għedin hemm għax jiġri t-tifla mhux skola tibqa' d-dar. Hybrid model jew whatever sejġ, il-kodba ħadd użhom. So x'qed ngħid jiena l-messaġġ huwa li fl-inċertezza
il-preparamenti u il-budgetjar u l-pjanar tkun iktar mhux inqas. Xenarji differenti tuża naqra sens komun. Ovvjament iktar komplessa, ovvjament għax qabel kellna one linear model, ġifieri inti ħajġi Settembru, t-tifla ħataqbad il-var, ħatmur l-iskola, ħatitlaq dak il-ħin, ħatiġi dal-ħin, ħajkollha bżonn tifel. Illum iċ-ċirkostanzi huma iktar varjati, però da ma jfissirx illi noqogħdu jidna Sużi għall-eskussjoni fuq saqna u qisu għax hija hekk is-sitwazzjoni ma nagħmlu xejn. Anzi jfisser li trid tippjana aktar u trid tippjana aħjar. U dan huwa punt li wieħed irid jinnota. Infatti, poll li għamilna li mhux xejn xjentifiku, però ħareġ ċar u naħseb anki wieħed mis-sens tal-Vox Pop li għadna kif rajna jieħu, illi isa l-ewwel nett 2/3 ta' dawk li rispondu l-poll qalu li ma jibbudgetjawx. Jiġifieri dawn imorru biex jixtru l-affarijiet u anki fil-kliem dak li qalet waħda mill-intervistati dak li jkun hemm bżonn taqbad u tixtri without taking notice ta' kemm ħajjiswaw dan kollu. Issa, dak li hemm bżonn vera trid tixtrih, però ma jfissirx li hemm għalfejn wieħed iberba il-flus mingħajr ma wieħed jaħseb kif għandu jista' jifranka u kif qal tajjeb Silvan illum hemm ħafna opportunitajiet. Hemm opportunitajiet li ssib l-affarijiet online. U iktar ma wieħed għandu inċertezza, iktar hemm bżonn tal-ippjanar. Kif issemma sew, rajna ħafna pereżempju minħabba l-issue issa tal-work from home, il-bżonn tal-skill set ġdid li għandhom bżonn il-ħaddiema biex jaħdmu mid-dar. Pereżempju li jkollok spazju għalik minn fejn qed taħdem li tkun li jkollok ċerta boundaries, etc. Però ftit smajna dak li għandhom bżonn it-tfal biex jitalmu online mid-dar. U dan li semma Silvan huwa importanti ħafna illi u naħseb hija l-iktar ħaġa li wieħed għandu bħalissa qiegħed jiffoka li jaħseb għall-eventwalità illi t-tfal ikollhom bżonn jitalmu mid-dar. X'għandek bżonn biex tipprepara minn qabel. Għax jekk tħalli għall-aħħar, qisu kulħadd qiegħed jistenna ħanara x'se jiġri u mbagħad jekk imma ma tippjanax ħadd tispiċċa l-ispiża tkun iktar għolja. Però ħafna nies, skużani naqra, ħafna nies għalkemm jgħidu li ma joqogħdux bil-qiegħda jibbaġitjaw, ikollhom idea ta' kemm sa jonfqu flus u kemm għandhom flus f'idejhom biex jonfqu, jiġifieri ftit ikunu dawk li fil-għama jonfqu bla-doċ, taf li teffordja li tixtri ċerta kwalità, pereżempju, jew ma tistax tixtri ċerta kwalità u tagħmilha. Imma ovvjament jekk inti tippjana naqra aktar fid-dettall tkun ħafna aktar sikur. U dik ta' li t-tfal għandna ngħinuhom kif aktar il-qudiem Sużan tkellmet tajb ħafna nagħmluhom flimkien ma' tfal biex it-tfal jitalmu u ma wkoll jibbaġitjaw u kif jistgħu jifrankaw il-flus, jistgħu nagħtuhom inċentiv għaliex it-tfal għandhom ħabta. Meta jkunu sejrin l-iskola, kulħadd jogħġbu l-ġdid jew inkella bil-karattri l-aktar invoga dak iż-żmien, imma forsi bi ftit naqra għajnuna jew naqra inċentivi nistgħu ngħidulhom isma' dak li nifrankaw issa ma tagħmilx differenza kbira jekk nużaw dak il-karattru jew wieħed huwa aktar ġenerali, imma dak li nifrankaw tista' titfgħu inti fil-money box ħalli inti wkoll tibda ġemma u tkun tista' tixtri xi ħaġa li tixtieq inti u għandek bżonn biex anke il-kunċett li ġemma u qabel ma taħseb biex tonfoq, naħseb huwa importanti li ngħaddu il-ġenerazzjoni iż-żgħira, iż-żgħar. Kemm taħsbu li dan il-proċess infatti jintuża bħalma qed tgħid Pauline bħala eżerċizzju edukattiv ma' tfal? Ħadfa ftit-tiena ngħidlek fil-fatt. Dana jiddependi bħal f'kollox inti biex timla ħajtek inħobb ngħidilha jiena.
u torbot ħaġa mal-oħra, ħajjitna mhix kompartimentalizzata f'ħaġa oħra, dana kollox jidħol f'xulxin. Il-mod kif intħares lej il-ħajja u dak li tħoss li importanti li huwa li ħadd iddedika il-ħin ħaj jirrifletti ruħu wkoll anke f'dal proċess. Jien ngħidlek hawn minn kollox, hawn ġenituri illi nemmen li bħal kull min qiegħed illum hawnhekk f'dil-kamra għax anke l-fatt li qegħdin hawnhekk preżenti qed juri ċertu interess, qed juri ċertu involviment għall-edukazzjoni u għall-imħabba anke li wliedhom ovvjament anke b'rispett tal-edukazzjoni li huma għandhom jieħdu, illi ħaj jaraw kif ħajjagħmlu jieħdu opportunità minna din għax kif qed tgħid tajjeb għalita Pauline, għalita Suzanne, jidher li għala Silvano anke Alex jaċċenna talija ħinijiet minnhom, għandek l-għaqal u għandek li tinkludi l-tfal ħalli anke fil-proċessi mentali tagħhom slippers. Slippers taf tinqeda bi 30 euro. Taf tinqeda b'150 euro. Sewa ma nxa fejn semmi ditti kulħadd jaf x'inhuma d-ditti. Ovvjament il-tfal jieħdu pjaċir, ikollhom ċertu ditti partikolari, imma jridu jarfu wkoll ikunu assertivi anke fil-ħajja illi meta tmur quddiem sħabek illi wħud minnhom jista' jkun forsi komdi iktar finanzjarjament li jista' jkun ikollhom għaliex leġi ma fiha xejn ħażin min jista' u jkun komdu u għalih meta budget jara illi jista' jaffordja għalkemm ċertu żejja xorta ma naqbilx miegħu jien anke jekk taffordja xorta għandek tkun bil-għaqla għalax il-flus għandek turi rispett lejhom u mhux berbaqhom sewwa. Però hemmhekk fejn it-tfal jissaħħu jissawru anke fil-karattru tagħhom li tkun kapaċi tgħid ismani. Aħna x'għandna bżonn? Slipper biex inkunu nistgħu li ma jermarkax il-ġim, għal rajt ikun b'ċertu sowl partikolari, all right, imma m'hemmx għalfejn ikun ta' ċertu titta partikolari. Laqwa li jaqdini, da xorta ħan uħroġ xorta ħan qattaw serraħ rasek illi bidda it-tasjiq u biex naf jien 150 u 30 xorta ħajt qattaw wara ftit. Staġun jekk għandek xorti jagħmellek, jekk għandek xorti għax jista' jkun li f'sena qattawlek imqarġi xpari. ċertu għal involviment li ħajs kollu jissarraf meta jikbru u tibda tarhom. Jiena tiegħi il-kbir issa għalaq 19 u żgħir għalaq 16. Qed nara għal-grazzi Alla mhux għax ma nieħux kete tara ma taħsbux jekk qed tismani wara jgħid jappa. Imma il-kbir qed nibda nara ċertu frott illi narah anke meta jiġi joħroġ ma' sħabu, joqgħod attent. Illi anke jekk jiġi biex ħajmorru x'imkien, ġieli jgħid isma' malfejn noqogħdu noħorġu niklu kull darba ħani jkoll id-dar. U mbagħad noħroġ ma' sħabi wara li tqajna ftit. Issa ċirkostanzi huma partikolari ħafna, ħruġ bħalissa kważi waqaf, allura qed jiltaqgħu biss ftit għand xulxin biex noqogħdu attenti wkoll. Imma huwa kollu proċess edukattiv, hemmhekk fejn anke naħseb hawnhekk konvinti li Paul jista' jorbot ħafna miegħi wkoll. L-edukazzjoni huwa proċess sħiħ illi jibda mat-twelid mal-konċepiment fl-opinjoni tiegħi u jispiċċa sa fejn nafu aħna s'issa l-inqas għax jista' jkun wara nkun naf mod ieħor sakemm nagħlqu għajnejna. Il-ħin kollu qed nitalmu ħajjitna kollha. U għandu jkun proċess kontinwu fejn il-ġenitur flimkien mal-iskola qegħdin il-ħin kollu jgħinu lil xulxin biex jedukaw jiffurmaw il-dil persuna b'mod sieħ. U dak li qed nagħmlu bħalissa, dak li qed insejħulu kien hemm xi ġenituri fil-Vox Pop bdew jgħidu stress u mhux stress. Skont kif tgħixha. Jekk tgħixha b'mod li isma' din hija parti minn ħajja qed nitħejjew għaliha, qed nippreparaw għaliha. Ejja, let's make it fun. Ejja nitkellmu ma' tfal. Polina aċċennata liha wkoll. Ejja nagħmluha ma' tfal li biċċa ta' xogħol ħajjitgħalmu. Naħseb li tagħmel differenza għalihom u anke għalina għax aħna irridu ngħixu ħajjitna wkoll. Ngħixuha b'mod iktar seren il-ħajja ġvera. Mario, jekk għandi xi kommenti mill-partecipanti biex npoġġihom lill-membri. Għandi dawn il-kummenti. X'tagħmel meta l-lista li tuk l-iskejjel hija iżjed mill-budget li għandek? Xi kultant il-listi ma jkollhomx il-kwantità li trid iġġib miegħek, u għaldaqstant hemm min iġib ħafna, min ma jġib xejn u hemm min iġib fin-nofs insomma. Rimarka oħra hija l-uniformi hija waħda mill-ispejjeż il-kbar. Għaldaqstant għalfejn l-iskejjel jbidlu l-uniformi daqshekk ta' sikwiet meta jafu li da jikkawża stress finanzjarju fuq il-familji. U oħra hija li hemm numru ta' affarijiet li jistaqsu għalihom l-iskejjel fil-listi ħafna drabi ma jintużawx. F'dal każ l-iskejjel għalfejn m'għandhomx joħduhom lura u jagħtu refund lill-ġenituri. Mela, ħanaddi xi kummenti daqsxejn fuq li qal David, please. Jew ħaġa ħanibda fuq li qal jien, naqgħod daqsxejn ma li qal jien waqt is-suġġett il-PSD.
wieħed mill-units li għandna fl-iskejl huwa kif tkun matur u bil-għaqal fi flusek. Ġifieri aħna niddiskutu xenarji, niddiskutu każijiet apposta biex l-tfal indaħluhom dik l-atmosfera li aħna il-flus irridu mmorru naħdmu għal it-tfal ma japprezzawx il-ġenituri tagħhom imorru minn sbieħ il-jum sa flaxija jaħdmu biex iġibu il-ħobza ta' kuljum jkollhom xi jonfqu, jkollhom biex jieklu, jkollhom biex jgħixu, jkollhom biex iħallsu l-kontijiet. Jiġri indaħluhom f'dik l-atmosfera lill-istudenti tagħna. Illi biex ikollok il-flus xtuża għax innobot nuża l-kelma tonfoq ma xtuża titmur u taħdem kuljum għalihom. Jiġifieri it-tfal kif qed jgħid jien jibdew mbagħad iktar ma jimmaturaw, iktar japprezzaw illi l-flus ma jaqgħux mis-sema letteralment. Rigward l-uniformi, David, għall-iskejl tal-gvern ħanamel issa l-rimarka tiegħi, illi din is-sena se nintroduċu għall-ewwel darba uniformi wara konsultazzjoni wiesa rid ngħid mal-ġenituri, mal-istudenti, mal-edukaturi, uniformi smart u sportiva x'se mmorru għal-iktar għall-tracksuit. Il-prezz se jkun ridott ferm aktar, se jkun ferm anqas milli kieku ridna nixtru l-blazer, il-qalziet, iż-żarbun għaliex it-tracksuit se tilbes magħha bis-slippers, allura m'għandek bżonn żarbun laqqas, u l-prezz se jkun fixed għal numru ta' snin. Ġifieri hemmhekk naħseb illi għamilna inċentivi ieħor għall-ġenituri u għall-familji li se jkunu qed jiffrankaw ħafna flus fuq l-uniformijiet. Ikolli nżid naħseb biex inwieġeb min-naħa tagħna wkoll ara. X'tagħmel jekk ma jservikx il-budget għax qed nara l-mistoqsijiet ukoll. Jiddependi. Dan kif edna l-ewwel huwa kollox ħaġa marbut ma' oħra. Meta qed tipprioritizza u għamel aċċennu enfasi fuqha Silvan, f'ħajtek kollha trid tipprioritizza, jiena irrid nara f'ħajti għalija l-edukazzjoni ta' wliedi kemm importanti. Jiġifieri jekk vera hemm ċirkostanzi partikolari li l-familja ma tkunx tista' taffordja n-neċessitajiet, kull settur issa wieħed ikun saqajh mal-art. Jekk xi ħadd qed jiddeċiedi li jibgħat it-tfal tiegħu fi skola indipendenti, ejja nkunu saqajna mal-art. Da taf illi inti ħadkun qed tħallas tuition fee ta' ċertu ammont ta' eluf ta' euro fis-sena. Mela jekk jien ma naffordjax li nibgħat it-tfal tiegħi fi skola privata, mhux tal-Knisja qed ngħid privata, hemmhekk wieħed irid joqgħod attent. Tal-Knisja ċertu spejjeż huma iktar minn tal-Istat ukoll. Ejja nkunu franki dwarha. Iva għaliex, għax pereżempju l-kotba l-Istat jipprovdihom b'xejn lill-istudenti, il-Knisja dik li hemmhekk fejn il-ġenitur ikun irid idaħħal idu fil-bowt u jħallasu l-kotba l uliedu. Jistgħu jsiru ħafna metodoloġiji kif semmit Sużenn ukoll li jixtraw kotba second hand. Malli l-estejthom bieħhom toqgħodx tgħid għax għandi żgħir u mbagħad jużaw miż-żgħir, għax sakemm jasal iż-żgħir jekk jinbidillek il-ktieb u waqqas ħadd tkun żammejthom ja ħasra. Ġifieri wieħed irid jażel anke s-settur skont ċertu possibbiltajiet li jista' jkun ikollu, però is-settur tal-Istat u anke tal-Knisja fejn ikun hemm ċirkostanzi vera diffikultużi fil-familja, it-tnejn għandhom il-mekkaniżmi biex jgħinu mbagħad il dawk il-familji u fejn hemm bżonn jagħmlu tajjeb għad-diffikultajiet li jista' jkun hemm. Però nerġa' naċċenna, jiena kap ta' skola kont bħal manka naf kien Paul ukoll, jiena ngħin imma mbagħad ma jiġix bniedem qudiemi b'mobile ta' 700 euro u jitlob ċertu għajnuna għax irnoqogħdu attenti ġifier laqgħa li tkun f'kollox. Jekk inti qed titlob għajnuna fil-kotba ta' wliedek, wieħed jippretendi li jkollu mobile biex jinqeda, mhux qed ngħid ma jkollux mobile, jkollu mobile biex jinqeda tajjeb. Ma m'hemmx għalfejn jkun ta' 700 euro għax hawn mobiles li tinqeda tajjeb ħafna irħas ukoll. Għalhekk wieħed irid jagħmel il-prijoritajiet tiegħu tajbin. Dwar uniformijiet, again, naħseb illi uniformijiet tagħna ivarjaw ukoll però huma f'xi iktar expensive minn dawk li huma tal-Istat. It-tfal tiegħi fi skola ta' Knisja kienu u nafx kont inħallas. Naf sagrifiċċji jiena kont lest nagħmel għalihom. Jiena l-mara tiegħi kienet taħdem ġo fabbrika meta qabel ma żewwiġna u ma setgħetx. Taħdem iktar għax ma' żmien kien għamilha ħsara f'idejha t-tip ta' xogħol li kienet tagħmel. Allora kien ngħaddu bil-paga tiegħi biss. Għamilt snin twal ngħaddu bil-paga ta' teacher, illi minnkom għamil ix-xogħol tagħna jaf li ma kienitx paga eżorbitanti, però bl-għaqal kien jirnexxinna ngħaddu. Ma konniex insifru kull sena l-aħwa ta' ġifieri domna biex sifirna l-ewwel darba għaddew 15-il sena. Aħna wara l-ħanimun biex rġajna sifirna jien il-mara tiegħu u tfal u mbagħad dak iż-żmien. Imma tagħmel għażliet. Karozza bli konna neqdew. M'hemmx għalfejn għax nara ħafna ditti lussużi bil-forsi li tkolli ditta lussuża, laqgħu mhux li nqeda u xorta nista' mmur. Air conditioning, iva, hemm bżonn sħana hija kiefra. Imma għalfejn f'kull kamra, f'kull toqba,
U għemma fejn ixellu l-ħin kollu, ma nistax noqgħod daqsxejn attent biex nissalvagwardja ftit anke l-ambjent xejn, mhux biss anke l-bot. Jiġifieri nagħmlu daqsxejn sforz li nażlu x'inhu l-importanti għalhekk biex timla ħajtek. Għax jaħasla xi kultant noqogħdu nimlew ħajjitna b'ħafna affarijiet illi minn għalejna ħajjejnuna. Fil-verità kull ma jagħmlu itaqlulna iktar pisijiet, aktar spejjeż, aktar stress minflok iħaffu ilna ħajjitna jaħasra mbagħad. Lanqas dik il-fema tiegħi. Però s-setturi kollha, speċjalment tal-istatu tal-Knisja, għax tal-indipendenti ċirkostanzi partikolari, fejn hemm bżonn jintervjenu huma u jgħinu il-dawk il-ġenituri u familji vera fil-bżonn. Tużen, donnak ċittaj xi ħaġa. Iva, veterani, għax il-panelists se tisemmu ħafna affarijiet importanti. Ġista ċensar ukoll Paul u anke jien semmejt Komissjoni Edukazzjoni fl-iskola u dik hija importantissima għandek il-PSD, għandek il-Home Economics ma ninsabx ukoll ilu nasib 50 sena jgħallem fuq financial literacy, jiġri kull min jagħżel dak is-suġġett għandu background sew fuq financial literacy wkoll u budgeting u saving and investing u xi ħaġa li qed tisemmi jien ħafna. Making good choices, dik hija importanti wkoll. Jiġri anke ħanerġgħu, coming back to the theme back to school. Jiġri jekk inti għall-argument mela għandek bżonn 3 folders, il-folders ħanejt nitfaġġa spreads biex nikkomparaw pereżempju ta' €1 hemm folders ta' €5. Issa jekk dak il-folders li inti trid ħajkollhom ħafna wear and tear, jiġri xi ħaġa folder li ta' suġġett ta' kuljum, mela dak ħadhom foqlu naqra iktar għax inti tridu jkun ta' kwalità għax dak jinkollu jiftaħu jgħalq il-klip it-tifel it-tifla whatever. Jekk ikun folder ta' suġġett li jkollhom once every 2 weeks, mela dak il-folder tista' tixtieq naqra orħos għaliex mhux se jkollu daqshekk wear and tear. Tilli in-nies ħajtlu f'dawn in-nitty-gritty għax bl-Ingliż dik il-kelma nużaw, imma tista' bil-mod tidħol f'dan in-nitty-gritty għax inti li tifranka minn hemm tista' żidu post ieħor. Dik il-biċċa xogħol li inti l-ispiża ħatkun iktar mill-budget li għandek, xaġa li forsi issemmiet imma mhux daqshekk direttament hija li nibdew nibbudgetjaw, nagħmlu qisu fund, il-ġenituri hemm bżonn qisu bħalma inti tibda tġemma għall-vaganza, jew min jibda jġemma biex jixtri oġġett tad-dar, inti tibda tagħmel fund ukoll fil-bidu tas-sena u bil-mod titfa' ftit imqar ftit kull paga, kull xahar, kull dħul li jkollok ħanejtek in that fund li ħadkun il-fund għal back to school. Jiġifieri għal stationery, għall-uniformi, għal other things, xi miżati li jkollok affarijiet oħra, jiġifieri li tibda jkollok fund specifically for that hija xi ħaġa li forsi wkoll nistgħu ndarru lill-ġenituri. Xi ħaġa li jagħmlu tajjeb ħafna naf li ssir ħafna f'skejjel tal-Knisja din li fl-aħħar tas-sena jkun hemm dawn is-swapping clubs ħanejtek, jiġifieri swapping ta' kotba, swapping ta' uniformijiet. Jiġifieri hemmhekk tista' tolqod ħafna affarijiet inti. Hekk vera tista' ssir anke tal-istat jista' jkun qed isir diġà f'ċerta postijiet u min jixewerta jiġifieri ma' any school li jkollok dawn is-swapping days. Jista' tkun by form, tista' tkun whatever, jiġifieri wieħed jorganizza kif hemm bżonn. Imma that is also going to help biex in-nies ħajfrankaw mill-ispiża. Għadna nara iktar punti tagħna li semmejt li xtaqt insemmi. Imma naħseb għalissa biżejjed dik il-ħaġa tal-fund, dik il-ħaġa tal-swapping, naħseb swapping days being organized u and making the good choices, ġifieri anke within an area. Inti tgħid dan ħajkollu ħafna wear and tear, mela ħannu fuq naqażar iktar għax inkella ħajkolli nixtri wieħed wara xarejn. Dan mhux se jkollu daqshekk wear and tear dal-oġġett kull folder, kull xi ħaġa tal-ħwejjeġ, mela nisnafu li jkun naqra orħos tipo per eżempju ċerta aprons, ikollhom aprons ġieli tal-crafts, aprons tal-home economics, affarijiet oħra. Xaġa li ħadd intuża every 2 or 3 days, tixtrija ta' ċerta stoffa. Xaġa ħadd intuża once every month. Tgħidli mhux xorta tixtrija ta' kwalità iva, ma forsi m'hemmx effettom fuq is-sejjed fuq għax di ħadd intuża a couple of times a year. And where you can, seminar using recycling whatever. Fejn in-nies huma kapaċi u jekk ikollok iż-żgħażagħ, forsi nippruvaw ngħinuhom ikunu kapaċi wkoll. Li you make your own things, uniformi, apron taqbad mies li forsi ma dikx ħad tibqa' tużat, tagħmel holes and whatever, and you can make your own things as well. Jiġifieri dik ukoll hija parti mill-istrateġija li wieħed jista' juża to make your own things as well. Jiena nixtieq inżid forsi Mario. Ma noħdux for granted li għax tibatom
hemm familji u ġenituri li jibgħatu l-iskejjel tagħhom fl-iskejjel privati b'sagrifiċċji kbar. Ġifieri ma naħduhiex daqshekk fuq grant għax kapaċi jħallsu l-fis mela allura nistgħu nġeluhom jonfqu kemm iridu, għaliex ikollna complaints minn ġenituri li jibgħatuhom l-iskejjel privati jagħmluhom lista ta' affarijiet li għandhom bżonn biex nofshom ma jużawhomx u għalihom hija ħala. Jiġifieri dik noqogħdu daqsxejn attenti meta nagħmluha u l-iskejjel ninnotaw li m'hemmx koordinazzjoni anke bejn it-teachers ta' suġġetti differenti biex jagħmlu listi iktar realistiċi u jużaw dak li għandhom bżonn mingħajr il-ħala. Jiġifieri hemmhekk iva rridu noqogħdu attenti għaliex jistgħu jiffrankaw il-flus u ħafna ġenituri, naf ġenituri li jibgħatuhom il-private schools u vera jqogħdu attenti biex ma jonfqux iktar milli hemm bżonn. U huwa l-eżempju li kaxkar jekk aħna nilbsu biss ħwejjeġ li jkunu ta' ċerta ditti, mela allura ma nippretendux imbagħad li tfal jitolbuna d-ditti biss, jiġifieri il-valuri iva m'għandniex impoġġu il-self-worth tagħna dak li aħna niswew skont kemm jiswa l-oġġett u din hija xi ħaġa li ninnota xi ġenituri jagħmlu. It-tfal fl-opinjoni tiegħi ma jkunux qed jagħmluhom ġid meta ikkejlu kollox b'kemm jiswa oġġett. U dik hija eżempju fl-opinjoni tiegħi mill-iktar ħażin u li ma jgħinx it-tfal biex meta jkunu f'sitwazzjonijiet fejn m'għandhomx biżejjed flus biex iżommu dik il-lifestyle, allura jsibuha diffiċli biex jikampaw. Mario, Paul, naħseb għal kumment ta' David nkunu qed noqsu jekk ma nagħmlux referenza għal skema 9, ġifieri fis-sena 2016-2017 sena skolastika ġiet introdotta miżura tas-sew soċjali illi wara means testing ikkoordinat bejn l-iskejjel u l-kulleġġ min dawk il-familji li kwalifikaw jingħataw xejn literalment kull bżonn li jkollhom fl-iskola. Qed nagħmlu referenza għal stationery, outings, photocopies, inizjattiva minn FES bħal Sports Malta wkoll. U dawn huma marbutin b'obbligi li tfal jridu jattendu l-iskola, jridu jipparteċipaw f'programmi ta' qari, nistippluxxulhom ukoll kodba biex jagħmlu home library għad-dar stess, jiġifieri intuhom numru ta' kodba biex jibdew jibnu l-librerija ġod-dar. Jiġifieri dawn huma miżuri soċjali ħafna li minnhom qed jibbenefikaw konna ngħidu wkoll mijiet ta' familji, jiġifieri hemm mijiet ta' studenti li jikkwalifikaw għal skema disa li qed tagħmel ħafna ġid. Thank you, Paul. Naħseb jiena jekk wieħed kellu jaqbad dawn id-diversi temi li issemmew, wieħed mill-aspetti iktar importanti huwa li din hija okkażjoni fejn il-ġenituri jistgħu jużawha bħala parti mill-edukazzjoni ta' tfal f'dan il-qasam hekk importanti. Jiġifieri ta' kif wieħed jimmaneġġja flusu. U hawnhekk huwa importanti li forsi minn kmieni ikun hemm l-involviment ta' tfal fid-deċiżjoni. Forsi ċertament biex jiddiskutu dak li ġa għatem tajjeb u jista' jintuża, l-aspettattivi tagħhom u dan kollu. Forsi mhux dejjem huwa idea tajba li it-tfal toħodhom miegħek biex jixtru għax dan ovvjament meta tkun għaddej minn lajs u tara l-aħħar ħaġa lajn torok u jibdew jitolbu. Imma hemm modi ta' kif wieħed jista' jimmaneġġja dawn l-aspettattivi wkoll. Ħafna ġenituri ngħidu x'ngħidu, nużaw kliem sabiħ kemm nużaw, fil-verità meta tiġi għassi u no ħajkollok tifel jew tifla li trid l-aħħar mudell jew l-aħħar xi ħaġa u biflok dana tkun leston fuq 20 euro tispiċċa li tkun trid fuq 60 euro. Kif se timmaneġġhom dawn is-sitwazzjonijiet? U l-mod kif tista' timmaneġġhom huwa wkoll billi forsi tista' ddewwarha b'mod edukattiv. Illi tajt isma' x'inhu bżonn, x'inhu dak li inti tixtieq huwa differenti,
Issa jiena lest li nonfoq 20 euro għax dak għandek bżonn, jekk inti ġemmajt il-kumplament, ara inti issa fejn se u hekk ukoll qed tużaw forsi mhux kif ħanaqbad ngħid mhux l-aħjar eżitu aħħari għax jekk dan ħajjon fuq 40 euro minn tiegħu biex jixtri l-ħaġa li jrid, però almenu jaf issa x'inhu l-valur tal-flus. U allura hemm diversi perspettivi ta' kif jista' jħares lihom. Ma nafx, l-involviment ta' tfal fid-deċiżjoni tal-ispiża kemm hija fattibbli, kemm hija reali, kemm tiltaqgħu magħha. Naħseb ħanidħol jiena aħna nkollu nippritkaw li t-tfal għandna nagħtuhom ċans biex jipparteċipaw fid-deċiżjonijiet li jolqtu direttament jew indirettament lilhom. U di tal-ispejjeż pereżempju hemm il-peer pressure iva, hemm din l-idea li huma jkunu jridu jmorru għall-aħjar u forsi punt li hint li nistgħu nagħtu l-ġenituri, forsi naqra aktar tikkonsmalna ħin, imma jekk nippjanaw minn qabel biex inservu meta morru nixtru mat-tfal tkun ta' esperjenza edukattiva wkoll, nagħmlu ftit window shopping qabel, naraw naqra l-prezzijiet, niddiskutu mat-tfal imbagħad meta mmorru d-dar ta' il-budget tagħna kemm se nonfqu u immorru direttament imbagħad isna b'mod sottili niggwidawhom fejn nixtiequ aħna biex anke it-tfal jitalmu jagħmlu għażliet u anke forsi ma jagħmlux daqshekk pressure jew xi tantrum meta morru fil-ħanut għax iridu bil-fors dik id-ditta jew dak l-oġġett. Imma importanti iva li ninvolvuhom il-bidunet ħalli huma jitilgħu responsabbli tal-infiq u tajjeb ukoll li ninvolvuhom billi jġemmgħu xi ħaġa mill-bidu tal-vaganzi jew matul is-sena li tkun speċifikament għall-affarijiet li jixtru għall-iskola. Ħalli mbagħad inti tagħmel concession iva tista' tixtri dik jekk inti ġemmajt għaliha u ma jidraw dak l-element. Ma nafx kif permetti li x'Marja ġust nżid xi ħaġa ġewwa li qalet Pauline malar li pereżempju kelli każ ma għandix taqsam ma li kelma ġust biex intikom eżempju li qalet jiena m'għandix daqshekk dħulu li qaltlu imma ovvjament tixtieq iġġid ta' tfal. Meta kienu jmorru jixtru ikel, pereżempju breakfast cereals, it-tfal jħobbu ħafna breakfast cereals differenti, kienet ilhom ara minn dawn it-tlieta tistgħu tagħżlu, għandkom għażla imma minn dawn it-tlieta biss. Issa allura li kienet tgħid Pauline anke fuq station tista' dawwar din. Inti tfal jieħdu gost jiena nħobb nuża termina nagħmlu investigation, ikunu investigators, detectives. Morru online, ħafna mill-ħwienet lokali Maltin għandhom il-Facebook pages tagħhom, ikun hemm ħafna prezzijiet ukoll online, anke supermarkets, ejja naraw pereżempju folders, ejja naraw kemm jiswew. Mela għamlu tipparsi Excel sheet bħalma tagħmlu skola hekk qed jitgħallmu kif jagħmlu ċerta affarijiet, għamlu Excel sheet. Araw mela dak il-ħanut jiswu so much, dak il-ħanut jiswu so much, pereżempju folder files, pencil cases, bag, illum għandkom naqra homework hekk sabiħ. Mbagħad ħanaraw flimkien skont il-budget tagħna li ma kieku l-aħjar ħanut li mmorru flimkien fih u nixtru l-affarijiet. Dan it-tip ta' investigation hija skill li qed nagħmlu ħafna li tfal issa being critical thinkers, problem solvers, etc. Qed isir ħafna anke, because people mal-għalliema qed jintużaw ħafna tablets u other online software, etc. U tfal draw. Ġifieri kemm iż-żgħar u kemm anke żgħażagħ din il-ħaġa tista' ssir. Kif qed tgħid Pauline involvuhom tuhom ikunu naqra investigative huma, naqra critical and then finding solutions to the problem. Imma nagħmluha b'mod mhux qisu homework as such, imma b'mod li hija something a little bit fun at the same time imma being a responsible adult. Naħseb jiena hawnhekk li qiegħed joħroġ li meta aħna qegħdin ngħidu nużaw il-kelma budget, fil-verità qegħdin nitkellmu fuq proċess ta' ippjanar illi wieħed qiegħed jaħseb minn qabel kemm f'dak li huwa investigazzjoni biex ngħidlek ta' l-affarijiet sew x'tista' tixtri jekk huwiex tistax tixtri second hand, jekk tistax tiswappja, jekk tistax issibhom online u jkunu orħos, jekk ħafna affarijiet illi wieħed jista' jagħmel biex imbagħad
skont il-bżonnijiet tiegħu jara wkoll il-budget u l-budget mhux il-budget ġeneralment huwa ammont ta' flus li inti tkun warrab tal dik il-xismu u jfisser li trid tagħmel ċerta deċiżjonijiet. Se tixtri u l-kwalità se tixtri wkoll biex ngħidlek. Kummenti tal-aħħar. Nibdaw minnek jien. Qabel ma nagħmlu kommenti tal-aħħar, nixtieq inqajjem żewġ affarijiet li ntqamu mill-panelists waqt li kellna t-tieni parti tad-diskussjoni wara li qajjimthom. Naħseb għandhom x'jaqsmu xi affarijiet li diġà issemmew ma tajjeb li wieħed iġibhom mal-attenzjoni. Waħda mill-ewwel kumment kien l-importanti li meta tfal ma jibqgħux jiġuhom l-uniformijiet u dak tip ta' affarijiet jsir riċiklar flimkien mal-iskejjel. Naħseb torbot mal-komment li semmit Suzanne li daw it-tip ta' affarijiet jiġru f'ċertu skejjel biex bekk ikun hemm dat tip ta' distribuzzjoni. U l-aħħar komment li ntqal intqam qabel li huwa importanti li kemm jista' jkun il-listi ta' dak li nxtaraw jgħaddu għand il-ġenituri mill-iktar ħin possibbli biex ikunu jistgħu jfittxu l-aħjar deals fuq l-internet. Grazzi, thanks Mario. Thank you, David. Kompli? Mela le? Mela, ma nistax ma nikkonkludix Mario li għandek dija warajk li isu għandek xi ispirazzjoni ħanejtek divina, mhux skejjel ta' knisja, m'għandek dawl warajk vera spot on. Nistajna npartu għall-inqas minna ħatra knisja, suppost jiena kelli kolli dak id-dawl. Nippruvaw jien, nippruvaw. Prosit, nifraħlek imma nifraħlek. Mela, jiena riflettejt ftit ovvjament qabel ġejna għal dan il-webinar. U għedċinu l-ikbar investiment. U naħseb fil-ħajja li qed ngħixu llum, naħseb l-ikbar investiment li tajjeb insibu li nagħmlu u l-ogħla probabbilment investiment huwa l-ħin. Huwa l-ħin li ħafna drabi sirna ma nsibux. Huwa l-ħin li sirna nippreferu niddedikawh għal affarijiet oħra, huwa l-ħin li sirna nippreferu niddedikawh biex naqalgħu iktar flus biex minn għalina min jafxix. Naħseb li tajjeb li kull min qiegħed magħna u hekk illum u jien l-ewwel wieħed taġi biex nistemax qed nippontifika anke jiena mal-familja tiegħi stess. Narfu kemm importanti ninvestu il-ħin mal-familji tagħna ma' wliedna għax huwa investiment mhux biss fil-formazzjoni tagħhom bħala persuni, imma letteralment huwa investiment anke ekonomiku dak. Kull minuta li qed tinvesti ma' wliedek li fihom qed tibni il-futur tagħhom flimkien magħhom, dan mhux an empty recipient, mhuwiex jivess il-vojt qed timlih inti, it-tifla għandha kemm għandha età, hija persuna bl-identità tagħha qed taħsebi, qed tifhemi, qed tikkreaj, qed tallimni, qed jallmuni huma l-ħin kollu lili. Imma kemm importanti dak il-ħin illi forsi vera jiena qlajt ftit inqas flus għal min għandu l-opportunità forsi jagħmel overtime. Dik is-sija sada mhux dejjem tista' dan qed nitkellmu tilħaq bilanċ sew għax nifhem li titlaħħaq mal-bżonnijiet tal-impjeg tiegħek u affarijiet oħra ma nerġa' ngħid. Vera jkunu bżonnijiet xi kultant jew ikunu bżonnijiet imposti fuqna nfusna biex immorru s-safra ta' min jaf xiex meta nkunu nistgħu kollha jinsifru ngawdu sewwa mhux forsi bħalissa ma jasal il-waqt ukoll hekk alla jrid. Jiena dak li nemmen nixtieq inwassal bħala l-aħħar naraw biex qed nimlew ħajjitna l-prioritajiet beda bija Silvan naħseb u tajjeb nerġgħu nagħlqu biha, il-prioritajiet li qed nagħmlu f'ħajjitna u l-ikbar investiment li għandu jkun il-ħin ma' wliedna għandhom kemm għandhom età. Jien għad ningawdilhom minn missieri sal-lum għall-grazzja tal-ħanin Alla, mhux dejjem ikolli ċans inkun qrib tagħhom, però m'għandix fond biex ningrazzja Alla biżżejjed għal kull kelma ta' ġieti li qalu li tnejn li huma. Illi kollha għenu sew biex sewruni bħala persuna u anke ekonomikament lili u direttament lilhom imbagħad. Għax kollha issarfu fil-ħajja li jiena qed nagħti l-familja tiegħi. Grazzi lilkom. Grazzi. Dur fuq Alexia. Kumment tal-aħħar Alexia. Abbiżli dema jien. Dak li qalu vera, xi kultant tant niffokaw fuq l-affarijiet materjalistiċi li ninsew il-valuri, u għalija vera l-edukazzjoni hija importanti ħafna.
imma l-valuri għalija jienu uniċi. Ma tantx ħadd pjaċir nismakom titkellmu kollha, ma tantx tkellimt, smajt ħafna u tallimt ukoll. U tant kont iffukata li laqas bdejt nikkonċentra fuq xirrid ngħid jiena ġifieri. Nirringrazzjakom tal-opportunità li tajtuni, ħadd ħafna gost. Dak m'għandix xi nżejt iżjed. Ma li ġqalu, ma qalu kollox. Tista' tgħid. Grazzi Alexia. Silva. Jien xaqt nagħlaq kumment holistiku iktar minn speċifiku. Ispirat anke minn ħafna mill-affarijiet li qalijin. Naħseb id-dinja tirrealizzaw illi it-tkabbir ekonomiku, l-konsum eċċessiv għall-iskop ta' tkabbir fih innifsu qed iġib pressjonijiet kbar fuq il-bniedem u qed iġib ħafna inkwiet u qed iġib ukoll id-distruzzjoni tal-fibra soċjali sa ċertu punt. Tkissir fil-familji, problemi fir-relazzjonijiet, stresses. U fi kriżi bħalma d-dinja qed tiffaċċja bħalissa qed naħseb wasal il-punt jekk hemm xi ħaġa pożittiva li wis probabbli ħad toħroġ minn din hija li il-kejl ekonomiku, il-kejl ta' suċċess mhux se nibqgħu nkejluh kif konna qabel, GDP u kemm nikkonsmaw u kemm iddur il-flus, imma ħanħallsu lejn affarijiet oħrajn. U dan jorbot ukoll f'ħaġa żgħira jekk tista' sejħilek meta tħares mod holistiku lejn il-preparazzjoni lejn l-iskola. Il-mod ta' li nħarsu lejn il-kultura tagħna, il-mod ta' kif inkejlu s-suċċess tagħna huwa t-tifel tiegħi x'żalbu l-liebes ditta għandu, jekk għandu x'uniformi ġdida, jekk għandu x'hekk, iktar milli x'valuri għandu kif ipprepara ruħu x'tallem, x'se jsawru, kemm ħajkun assertiv, kemm ħajjifhem il-problemi li qed jiffaċċja u l-familja tiegħu kemm jista' jimxi l qudiem fil-ħajja. Naħseb irridu nerġgħu mmorru lura għal perjodu biex nifhmu illi ċertu valuri li kellhom taqbilna li semmithom Pauline, li nġemmaw, illi naħsbu għal-futur, illi nipprioritizzaw, ħajrġu jitilgħu in the forefront. Id-dinja tgħaddi minn mewġiet, jiġifieri għaddejna minn mewġiet ta' konsumerizmu enormi fi żmien 80 u 90 li għadna tajjeb jew ħażin influwenzati minnhom u naħseb li din il-kriżi li hemm madwarna ħadd affettwana b'dan mod. U il-ġenituri fil-waqt li għedin situazzjoni fejn il-kriżi għaw ħafna inċertezza naħseb fi opportunità biex npoġġu bil-qiegħda, nirriflettu, nħarsu lejn ħajjitna u nużaw anke din l-esperjenza biex naraw x'tibdil hemm. Grazzi. Grazzi Silvan. Ndur fuqek Paulina l-aħħar kumment. Jiena ovvjament minħabba r-rwol tiegħi wkoll irid nenfasizza il-punt li għandna nedukaw it-tfal imma l-aktar mod li nistgħu nedukawhom huwa billi nagħtuhom l-eżempju. U ma nippretendux li min għandhom affarijiet li aħna ma nagħmluhomx u li mhux jagħmlu dak li ngħidulhom imma u aħna nagħmlu li rridu imma nadulhom il-messaġġ li aħna ngħixu dak li qegħdin nipprittkawlhom għax dak huwa il-valur l-iktar li jixorbu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar tibqa' id-dar l-iktar unit influenti fil-ħajja tat-tfal. L-iskola tista' tagħmel programmi, tista' tagħmel lezzjonijiet, PSD u tallimhom affarijiet, imma l-eżempju li nagħtuhom aħna u l-mod ta' kif ngħixu aħna l-iktar li se jirrifletti u fejn l-attitudni tagħna lejn il-flus ħasra li forsi hija xi ħaġa li ġabit magħna s-sitwazzjoni preżenti li isna rġajna qegħdin nirriflettu dwar dak li affarijiet li huma l-aktar essenzjali biex imexxuna l quddiem f'waħda minnhom hija il-fatt li nġemmaw għal għada għaliex għada ma nafux sa jiġri kif ġara issa. Grazzi. Grazzi Pauline. Suzanne, 4 kelmiet tal-aħħar. Kull valuri, kull maħanejt li naqbel 100% ma dak li tkellmu l-panelista qabli, so ħanmur nerġa' specific jiena jisu 3 key points. Naħseb li l-fatt li ġenituri forsi jibdew jagħmlu dak il-fund, the back to school fund can help many families
li jibdew jiġġemgħu bil-mod il-mod, so min-naħa tal-ġenituri li it-tfal inġibuhom konxi tal-prezzijiet tal-affarijiet, stationery, uniforms, etc. naħseb importanti wkoll, ovvjament skont l-età, ġifieri ħaġibhom konxi skont l-età li jifilħu għalihom, imma I think it is important li inti jkunu jafu il-valur tal-affarijiet. U anke rajt ftit mill-kummenti li kienu għamlu fiċ-chat in-nies. Punt importanti għall-iskola, semmejna ġenituri, semmejna tfal tal-iskola. Il-listi jew dak li nitolbu minn il-ġenituri inkunu prattiċi. Per esempio, semmew kieku tenxus ma jkunux bojt, ikunu suwed jew tal-kulur biex allura inqas jitħamġu, inqas ikun hemm scuff marks, etc. I think that's a practical ħanejtek idea. Anka li il-kodba li wieħed jitlob ma jkunx kodba li wara sena ħajspiċċaw fis-sens tal xem ċerta affarijiet il-loċjati magħhom li wara sena ħajskadu. Ġifieri naħseb practical requests min-naħa tal-iskejjel importanti wkoll. U l-aħħar punt biex nagħlaq inwejn l-ankjama wkoll kollegi tiegħi il-panels l-oħra il-well-being, xi tfisser well-being. Well-being tfisser li inti ħatkun ħadħossok ħieni. Ma kif ħadħossok ħieni bil-flus biss, il-ħin man-nies, dik ħaġa li inti minn xi ħaġa mfokar mejter nixxilek terġa' tagħtiha ħajja ġdida. Dawn affarijiet li hemm tajb li mhux biss il-ġenituri jagħmluhom u jruhom lil-tfal, imma li indaħlu din it-tip ta' attitudni u tip ta' valur fit-tfal ukoll. Well-being isn't only materialistic, imminti li tawwalt il-ħajja ta' xi ħaġa li ħadd gost b'affarijiet żgħar ukoll. Paul, min-naħa tiegħek. Mela jiena xtaqt nagħlaq b'appell biex inserraħ moħħ il-ġenituri kollha li b'xi mod għaddejjem xi diffikultà relatati mat-tema finanzjarja biex iħabbtu l-bibien tal-iskejjel u tal-kulleġġi għaliex se jsibu ħajt tal-ken totalment. Jiġifieri aħna qegħdin hawnhekk biex nipproteġu l-itfal tagħhom u nipproteġu l-familji tagħhom. Ma ninsewx it-tfal huma l-ikbar ġojjel li għandhom il-familji, jiġifieri m'hemm l-ebda ġojjel l-ikbar mit-tfal tagħna. U kull każ li jiġi qudiemna aħna nieħduh b'mod holistiku, b'mod responsabbli ħafna biex ngħinu b'kull mezz kemm bir-riżors uman, kemm bir-riżors finanzjarju biex l-ebda student ma jaqa' lura u kull student f'Malta jkollu ċans li jirnexxi. Grazzi Paul. Naħseb jiena din kienet diskussjoni interessanti ħafna u utli. Ħarġu minna mhux biss punti speċifiċi ta' kif ġenitur jista' jimmaneġġja dan il-proċess aħjar kemm mill-lat finanzjarju kif ukoll mbagħad li jirrifletti fuq nuqqas ta' stress meta wieħed ikun qiegħed jagħmel dan. Idejat bħal swapping ta' uniformijiet ta' kodba, l-użu ta' second-hand sites kemm fuq l-internet, ir-rol tal-iskejjel ukoll biex jgħinu u ħafna punti, però naħseb jiena punt li kien ewlieni li dan il-proċess jaf ikun ukoll proċess importanti edukattiv ta' kif wieħed jinvolvi l-tfal u jedukhom ukoll fuq il-valur tal-flus u mhux biss il-valur tal-flus imma il-bżonn il-kunċett ta' sostenibilità dak li huwa li ma jkunx hemm ħela li wieħed jgħix fil-mezzi tiegħu. U naħseb jiena dawn huma kollha punti importantissimi li wieħed għandu jikkonsidra. Nagħlaq biex nistieden il-David Spiteri Ġinġel biex jgħidilna jekk kienx hemm xi kummenti tal-aħħar u forsi wkoll xi erba' kelmiet fuq ġemma. David? Grazzi, kien hemm kumment fejn intqal li għal dawk il-kodba li għandhom life cycle qasira ħafna, l-edukaturi għandhom jieħdu il-kuntest tal-ispejjeż u jekk jista' jkun il-kurrikulum jippermetti ma jissuġġerixxux textbooks li huma expensive ħafna. Min-naħa ta' ġemma, nirringrazzja lill-panelists, grazzi ħafna tal-li parteċipajtu magħna u nirringrazzja ħafna wkoll lill-parteċipanti. Ġemma hija l-plattaforma tal-Gvern fuq l-edukazzjoni finanzjarja, Financial Capability.
kapacità finanzjarja u issibuna fuq www.gemma.gov.mt u min jixtieq jagħmel kuntatt magħna gemma@gov.mt. Bħalissa din fuq programm li qegħdin nagħmlu webinar kull xahar, dan huwa misses żvarjat it-tielet jew raba' webinar tagħna u għandna programm li nkunu ninformawkom iktar kmieni ix-xahar id-dieħel fuq il-webinar li jmiss. So minn naħa tagħna grazzi u nixtiequlkom ir-risq f'din is-sitwazzjoni unika li qegħdin ngħixu fiha. Grazzi ħafna. Ħati għaj ma fadal xejn xtara li jien ukoll nirringrazzja lilkom kollha, grazzi jien Clark Silvan, Alexia, Suzanne, Paul u Pauline. Grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom u grazzi sinjuri tal-li naqattu magħna għal dan il-webinar. Nistitilkom għal webinar li jmiss ix-xahar id-dieħel fejn ħankunu qegħdin ukoll naraw dwar riżultati dwar household management, it-tielet survey illi tkun għamlet ġemma f'dan l-istudju biex wieħed jara wkoll x'inhuma l-effetti ta' il-pandemija li qed ikollha fuq il-household financial management. Grazzi sinjuri u l-komplement tal-ġurnata tajba. Grazzi.